tajib sejra fuq. Meta jitbaxxa u jitla, aħjara għal għaxi biex klub. Ittu ġeb, per għamil lo eżatt tisibu, ittu ġeb tisibu eżatt istia. Ta' bel ġeb. Għara del fajt, għara del face to face, għun għajn ta' Marvin, kontra Vinci, Enzo, mollo fil-body, pressa ħaxajja, Tyson, pressa, pressa, mollo fil-body. Oddu vicino, oddu vicino, Tyson. Mismiju, Tyson, hin kollu, vicino. It-tix ċas jusar, Ricci, oddu close. Yeah.